Il-Ministru Owen Bonici dawwar id-diskors u ħarab milli jgħid jekk hux komdu bir-rigali li l-poplu Malti Wawċi ingħata mill-Gvern Laburista għal bidu tas-sena l-ġdida, żieda ta' 4 ċenteżmi fuq kull litru petrol u kull litru diesel. Mistoqsi dwar jekk iż-żieda fil-prezz tal-fuels hijiex ir-riżultat tal-ftehim ta' hedging illi laħaq il-Gvern Laburista minn wara dar il-poplu, Owen Bonici tkellem biss fuq il-passat u fuq ir-rati tal-elettriku. Dejjem edna konsistentement illi aħna konna ħanidħlu fejn jidħlu il-fuels f'sistema ta' hedging biex nassiguraw li l-prezzijiet ma jitilgħux u ma jinżlux. Fil-fatt, is-sena li għaddiet, il-prezzijiet baqgħu kostanti. Mistoqsem il-ġdid dwar din is-sena, Owen Bonici ħarab milli jwieġeb u dar fuq mistoqsijiet ta' ġurnalisti oħra. Spiegajnu xejn. Meta f'Jannar tal-2011 il-prezz internazzjonali ta' kull barmil żejt dik is-sena kien id-doppju ta' dak li nsibu llum, il-prezz tal-fuel f'pajjiżna kien ta' euro u 31 ċenteżmu l-unleaded, propju daqskemm huwa llum. Iżda dakinhar Joseph Muscat kien niżżel lin-nies fit-toroq jipprotestaw kontra l-prezzijiet tal-fuel. Ironikament, iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuels waslet biss ftit jiem wara li l-familji Maltin u Wawċin irċivew fuljett id-dar fejn il-Ministru bla portafoll Konrad Mizzi jiftaħar li l-prezz mhuwiex se jiżdied. Żidiet li gidbu wkoll il-wiegħda tal-Prim Ministru Joseph Muscat li kien saħaq li mhux se jkun hemm żieda fil-prezzijiet tal-fuel għaliex skontu f'dan is-settur qed iħaddan politika ta' stabbiltà.